Hi, Yena Benji Tabuna Grek, Managing Director ta England Vorka Sara Grek, l'Agenzia tal Proprietà. U din hija vlog number 6, il futur tal proprietà f'Malta. Sa ġimgħa li għadda kont ma' ħabib tiegħi u tani parir. Għalli Benj, kieku minnek għamel vlog bil-Malti. Smajt minnu u qed nagħmel vlog bil-Malti. Biex kulħadd ikun jaf, jiena għamilt 15 sena barra minn Malta u issa jinni 5 snin li qed ngħixaw, ġifieri jekk niżbalja ħaniskuża ruħi minn issa. Ma il-futur tal-proprjetà s-suq fej tisejjer is-suq għaddejna minn sentejn bis-saħħa b'ħafna bejħ u prezzijiet kollu immens u hemm ovvjament ħafna mistoqsijiet. Issa fil-vlogs oħrajn diskutejt il-kwalità tal-proprjetà jekk hemm oversupply jew undersupply, il-prezzijiet jekk humhom tajbin jew le, x'għandek bżonn tagħmel jekk titbih. Issa l-ħin illum qegħdin f'nofs 2018. Bdejna s-sena bl-ewwel xahrejn għalija b'ħafna mistoqsijiet. Jien rajt li s-suq naqas għal dawk l-ewwel xahrejn f'Jannar u frar u f'Marzu reġa' beda jirranka. Għaliex jien ngħid li aħna għandna kultura ta' multi home ownership. Issa jekk inħarsu il-qudiem, inħarsu li l-aħħar tas-sena ta' 2018 u tal-bidu ta' 2019, l-opinjoni tiegħi. Bħalissa l-ġimalija daħħareġ il-regulations tal-blockchain technology, decentralized ledger technology u regulations tal-cryptocurrencies. U il-gvern tagħna qed jippruvaw jew qed isemmu Malta the Blockchain Island. Issa jien qed nħares lejn din il-ħaġa, din il-motiv, tista' tgħid il-positioning ta' pajjiżna b'ħafna pożittività. Id-dinja kollha qed tinbidel. U jekk aħna bħala pajjiż nistabilaw ruħna f'pożizzjoni fej kumpaniji u n-nies madwar id-dinja kollha jiġu għal Malta inħabba regulations li għandna fuq il-blockchain u l-crypto, fis-suq tal-proprjetà lokali ħajkollna kif nista' ngħidha, there's going to be another big push in the right direction. Issa il-mistoqsijiet li kellni fuq il-professionalism tan-nies fis-settur tagħna u l-kwalità tal-bini għalija illum qed jiġu addressed, ġifieri il-kontratturi, iż-żviluppaturi jafu li hemm demand kbir għal kwalità u jien ngħid li aħna ħajkollna ċans kbir, okay, biex inkomplu sejrin dan il-mod, dan il-momentum li għana fil-suq tal-propjetà u jien ngħid li jekk nagħmlu l-affarijiet ftit aħjar, nieħdu kull xahar nieħdu pass il quddiem biex inżidu l-kwalità, biex inżidu l-kwalità tas-servizz li aħna bħala aġenzija nagħtu l-klijenti tagħna u anke l-aġenti tiegħi, inżid il-tools, il-teknoloġija, pereżempju jekk nipplementaw, nibdew nużaw it-teknoloġija tal-blockchain fis-suq tagħna, hemm ċans kbir li iktar nies barranin ħajjiġu Malta biex jinvestu fil-proprjetà. Dawk humhom dik hija l-opinjoni tiegħi tas-suq ta' dis-sena u fejn nistgħu nmorru. Bħala recap jien qed nitkellem jekk iżid il-kwalità, jekk iżid il-professionalism tan-nies fis-settur tagħna, imma
imma Malta the blockchain island hija xi ħaġa li nista' ngħid ħa tkun iktar importanti mill-iGaming community li ġew biex jaħdmu għaw u jistabilaw ruħhom bħala kumpanji għaw Malta fi 2010-2008. Jekk kolkom xi mistoqsijiet ċempilli u grazzi, ciao.